Il-Fondazzjoni għas-Servizzi ta' Ħarsien Soċjali l-FSWS nediet kampanja ġdida sabiex tkompli tippromuovi l-kunċett tal-fostering ta' tfal f'pajjiżna. Quddiem is-suċċessi li nkisbu fl-aħħar snin FSWS ħasset il-bżonn li tkompli tħeġġeġ familji jilqgħu fosthom tfal, dan sabiex dawn it-tfal jitilgħu f'ambjent pożittiv u jgawdu minn imħabba, empatija u affezzjoni. Il-Ministru għall-Politika Soċjali u d-Drittijiet tat-Tfal Michael Falzon stqar li bħalissa hemm aktar minn 50 tifel u tifla li jistgħu jiġu fostered, dan filwaqt li sa tmiem is-sena l-oħra kien hemm 273 tfal fostered. Dan ifisser li 54% ta' tfal kollha li jinsabu f'kura alternattiva bħalissa qegħdin fil-fostering. U hawnhekk qed nista' nagħmel appell u appell wieħed illi veru l-pajjiżna għandna aktar minn nofs it-tfal fil-kura tal-istat li qegħdin foster care, imma għandna bżonn oħrajn. U dak huwa lan ta' kampanji bħal daw illi naraw li nagħtu l-aħjar possibbli f'ċirkostanzi diffiċli xi kultant bħalma jistgħu jkunu bit-tfal tagħna. Il-kap eżekuttiv tal-FSWS Alfred Grixti saħaq li kull min huwa interessat jikseb aktar informazzjoni jista' jagħmel dan billi jikkuntattja lit-tim tal-fostering tal-FSWS fuq in-numru 1778. U jagħtu ċans lit-tfal li għandhom bżonn, aħna semmejna madwar 50 tifel u tifla li għandhom bżonn familja. Intuhom ċans li jgħixu ħajja sħiħa, ħajja ġewwa familja.